Min jibda, għalhekk anke fuq ħafna pariri ta' nutritionists u dietitians, hemm diversi nies illi jingħataw forsi il-kelma hija mhux l-ordni imma il-parir nuża l-kelma parir. Illi jibdew b'tip ta' stil ta' ikel li huwa low carbohydrates. Ir-raġuni hi illi min ikun qiegħed jiekol ammont ta' carbohydrates għoljin, di natura ħajżomm aktar ilma. Mela għax sempliċiment, again, in inverted commas, bniedem naqqas il-porzjon tal-karboidrati, mela per eżempju għal min m'għandux idea fuq x'qed ngħidu, naqqas per eżempju mir-ross, mill-aġin, mill-patata, mill-frott, tajjeb, għax naqqas il-porzjon, mela ġismu issa qed iżomm anqas ilma wkoll, għax meta naqsu l-karbohydrates jonqos l-ilma. U allura dan fil-bidu jista' jħalli ħafna, dak li jkun ħara kemm sejra tajjeb, beda nieżel il-miżin. Però tajjeb ngħidu lil dik il-persuna, għal min ma ġratlux ħa nippreparaħ bil-lest, għal min ġratlu jaf x'ħanajt, illi jista' jkun tibqa' tiekol tajjeb kif bdejt tiekol, però dak il-miżin weħel xi ftit. Għaliex? Ukoll ħajaffettwa jiena kemm qed niżen illum, mela jien bdejt 3 xhur ilu u llum il-ġurnata l-miżin weħel, mela jiena kumparat ma' 3 xhur ilu, jekk pereżempju neħħejt 5 kilos, ħanivvinta, illum ġismi qed iġor 5 kilos inqas. Mela l-ammont ta' xogħol, l-ammont ta' effort li ġismi qed jagħmel biex iġor 5 kilos inqas huwa inqas milli meta kellu jġor 5 kilos aktar. U ħafna jġibu l-eżempju, ħanaqbad żewġ tiflixken ta' six-pack jgħidu daw, ħalli nara jiena kemm kont titqal qabel. U ekku, għax jekk inti qed iġġor dawk miegħek ukoll, ara ġismek kemm kellu jġor aktar. Mela, anka għal fatt li inti llum irqaq, probabbilment, possibilment dejjem ħu parimlat nutritionist dietitian, għandek bżonn tikol anqas kaloriji għax ma għandek bżonn dak il-fuel, dak l-ikel, l-ammonti li kell.